huwa sieħeb il-predikazzjoni tal-apostli bis-sinjali tiegħu. Hekk ukoll nitolbuh sabiex illum ukoll ikompli jwettaq is-sinjali tiegħu fil-qlub tagħna lkoll. Sabiex il-kelma li Ġesu rid jagħtina tmiss il-qalb tagħna u l-ħajja tagħna. Ejja Spiritu Qaddis. Ejja fil-qlub tagħna. Ejja bdinna. Ejja misna int. Ejja ħsiebna Spiritu Alla bħala l-poplu ta' Alla. Ejja ġbidna int lejn Ġesu. Ejja tina l-qawwa biex inħallu l-irbiet tagħna. Nitolbuk Spiritu Santu. Ejja tkebbes fina int. U ftħanna qalbna bera għal Ġesu u għal-kelma tiegħu. Come in my heart, sweet Holy Spirit, fill with your love. Come Holy Spirit, come in my heart, sweet Holy Spirit, fill with your love. Matul din il-ġimgħa eżistijaj, ħallina l-mulej bil-mod il-mod daħħalna fis-sejħa tiegħu biex inkunu nies qaddisin. Qaddisin ma jfissirx biss li ma nagħmlux id-dnub, kif rajna fl-ewwel meditazzjoni tagħna. Il-qaddis mhuwiex dak biss li ma jagħmilx id-dnub u jaqaf hemm. Imma qaddisin jiġifieri li nsiru nies profondament ta' talb. Insiru nies il-inkonxi li aħna għandna missjoni mogħtija lilna minn Kristu fil-Knisja tiegħu. Qaddisin jiġifieri nafu li aħna l-mulejri ta' qaddisna mhux waħedna imma fir-realtà tal-poplu ta' Alla, tal-għaqda ta' bejnietna bħala Knisja. U f'din il-mixja ta' qdussija eżistijaj, Ġwanni Pawlu t-tieni f'din l-ittra li ħadna siltiet minna fil-bidu tal-millenju l-ġdid jalaqa billi għafdana l-kol kemm aħna taħt il-ħarsin matern tal-Madonna. Isimgħu kliem Ġwanni Pawlu t-tieni. F'dan il-vjaġġ għandna magħna lill-imqazza Verġni Marija li lilha ftit tax-xhur ilu jiena fdajt it-tielet millenju fil-preżenza ta' numru kbir ta' isqfijiet li ltaqgħu f'Ruma minn diversi artijiet tad-dinja. Matul din is-sena jiena spiss tlabt lil Marija bħala l-kewkba tal-evanġelizzazzjoni l-ġdida. Issa irrid nerġa' nindikalkom lil Marija bħala żerniq imdawwal u gwida żgura għal passi tagħna. Irrid intenni il-kliem ta' Kristu u jiena u nfisser l-imħabba ta' wlieda, il-membri tal-Knisja. Ngħid lil Marija, Mara, Awnuma u liedek. Eżisti llum nixtieq li tigwidana f'din meditazzjoni tagħna dik li l-Papa sejħilha gwida żgura għal passi tagħna. Marija ta' Nażaret. Eżisti jekk aħna l-kol kemm aħna rridu nifhmu ir-relazzjoni li għandu jkollna mal-Madonna fit-triq tagħna l-qdussija biex insiru qaddisin. Hemm l-ebda qaddis li ma kienx devot tal-Madonna eżistijaj. Jekk irridu nifhmu dan, irridu nitilqu mill-Golgota. Irridu nitilqu mill-Kalvarju. Għaliex hemmhekk Ġesu joffri l-Ommu Marija biex tkun l-Omm ta' dawk li huwa kien qiegħed iwellet il-ġdid fis-saltna ta' Alla. Hemmhekk Ġesu jagħti lill-Ommu biex tkun l-Omm ta' dawk li qed jagħtihom l-Ispirtu Santu. Hemmhekk Ġesu lilna l-kol qed jagħmilna ulied mhux biss missier wieħed
il-Missier tagħna tas-sema imma quliet waħda, il-Madonna. Mela Marija eżistijej mhijiex persuna li hija optional fil-ħajja tiegħek. Il-Madonna mhijiex għandek xi skossanti tal-qaddisin u tażel u tara ta' min tixtieq tkun devoti u min ħadd titlob, mhijiex hekk. Mhix isek mor xi supermarket u tista' tażilha u tista' ma tażilix, mhijiex hekk. Jekk int nisrani, jekk int għażilt il-Ġesu f'ħajtek u tittimxi wara Ġesu kif iritu, dan ifisser li se jasal dak il-mument meta Ġesu se joffrilek il-Madonna biex tkun l-om tiegħek. U x'aktarx Ġesu ilaqana Mommu Marija f'mumenti jibsa tal-ħajja tagħna. Kien propju waqt it-tbatija tiegħu fuq is-salib, fis-sija tiegħu illi Ġesu jagħti l-Marija lill-Knisja lid-dinja. F'dan id-dawl nistgħu nifhmu għaliex ħafna drabi Ġesu għadu jagħmel l-istess mod, Ġesu li jibgħat il-Madonna minn żmien għal ieħor fid-dinja meta d-dinja tkun għaddejja minn mumenti ibsa. Jew meta d-dinja jkunu se jiġu fuqha mumenti jibsa. Naraw pereżempju li d-deritt ta' Marija qatt ma jiġru bla doċċ. Fatima kien hemm marbuta magħha t-tieni gwerra dinjija. Deritt ta' Marija ġewwa Rudebach f'Pariġi kien hemm marbutin magħhom anke taqlib ġewwa Franza. Deritt tal-Madonna reċentament ġew approvati mill-Knisja ġewwa Kibeho l-Rwanda fl-Afrika. Seħħew 10 snin qabel ma seħħet il-gwerra ċivili hemmhekk. Naraw li dawn l-interventi tal-Madonna eżistijej eżatt kif ġara fuq il-Kalvarju. Ġesu tagħna l-Marija f'mument kruċjali fil-pjan tas-salvazzjoni. U jibqa' jagħtijinna f'mumenti kruċjali tal-ħajja tagħna bħala umanità u tal-ħajja tagħna personali. U allura eżistijej li konna l-Marija fil-ħajja tagħna ifisser li nkunu maqudin aktar ma' dak li Ġesu irid iwettaq fina u permezz tagħna. U l-Marija Ġesu jippreżenta lilna kif tippreżenta l-Knisja eżistijej fil-Konċilju Vatikan it-Tieni fid-dokument tagħha Lumen Gentium. Il-Madonna hija ppreżentata lina bħala il-mudell tal-Qdusija. Jekk irridu nkunu nafu tassew x'jiġifieri nkunu qaddisin, dak li pruvajna nagħmlu f'dawn il-5 meditazzjonijiet li kellna. Bil-fors iridu nsamru l-ħajja tagħna fuq il-Madonna li hija qaddisa, li hija il-mera tal-Qdusija kif insejħula fil-litanija. Il-Qdusija ta' Marija eżistijej l-ewwel ħaġa turina li l-Qdusija hija grazzja mingħand Alla. Il-Madonna hija l-Immakulata, hija dik li hi mhux għax triti, imma hija dik li hi għax Alla għamilha dik li hi. Il-fatt li l-Madonna hija meħlusa bla dnub huwa rigal mingħand Alla għalija u għalina l-kol. U allura hemmhekk il-mulej f'dan il-mudell il-Knisja tippreżentanna l-Madonna jurina kif il-Qdusija l-ewwel qabel kollox hija rigal ta' Alla għalina. Ħadd minna ma jista' jqaddes lilu nnifsu bil-qawwa tiegħu. Ħadd. Il-Qdusija hi rigal ta' Alla. Il-mamudija li biha l-mulej qaddisna hija rigal ta' Alla. Fl-istess ħin Marija turina il-kooperazzjoni tagħna mal-grazzja ta' Alla. U allura Ġwanni Pawlu t-tieni fit-tra enċiklika li kien kiteb li ġib l-isem Redemptoris Mater, Omm il-Feddej, jippreżenta lil Madonna li hija l-om tagħna u mudell tagħna fil-fidi. U l-Papa hemmhekk jitkellem mill-pellegrinaġġ ta' fidi illi l-Madonna għamlet fil-ħajja tagħha. U l-fidi ta' Marija tispikka ħaġa partikolari fiha eżistijej li jeħtieġ li tispikka fil-ħajja tiegħek u tiegħi jekk irridu nkunu qaddisin. Sew intom tfal, sew żgħażagħ u sew kbar u sew anzjani.